U hekk kif smajna dwar dan il-vot importanti għal Malta fin-Nazzjonijiet Magħquda, se ninaqdu b'mod dirett minn New York mal-Ministru għal Affarijiet Barranin Ian Borg u ma' rappreżentanta permanenti ta' Malta Nazzjonijiet Magħquda fi New York, Vanessa Fraser. Insellmilkom. Ministru, il-kisba ta' dan is-siġġu se jkun ifisser għal Malta u x'opportunitajiet se jagħti lil pajjiżna biex jikkontribwixxi fix-xena internazzjonali? Grazzi Antoinette, nsellem lilek u s-semmija ta' One News. Dan ser ikun ifisser iżjed responsabilità, iżda wkoll privileġġ li pajjiżna iservi għal sentejn fuq dan il-kumitat mill-aktar importanti, kumitat li ser nkunu qed inservu fuqu għat-tieni darba 40 sena wara. B'appoġġ mill-akbar u allura jimlina b'sodisfazzjon. Juri wkoll li l-kampanja, il-pilastri li bnejna l-kampanja fuqha, solidarjetà, sostenibilità, s-sigurtà, kienu allura anke maqbula minn iktar minn 97% ta' dawk illi illum ivvotaw. Ovvjament hemm temi oħrajn, temi partikolari illi aħna se nkunu qegħdin insegwu u anke niddeċiedu fuqhom. Din tina l-opportunità illi aħna nkunu wkoll attur internazzjonali sabiex nibnu il-pontijiet. Irridu nġibu madwar il-mejda dak is-sens ta' dialogu mod onest sabiex permezz tal-paċi, permezz ta' tolleranza, diskussjoni jiġu indirizzati l-konflitti illi għandna. Bħalissa għandna ftit konflitti mhux ħażin madwar id-dinja. Ser indur issa lejn l-Eċċellenza Vanessa Fraser, insellimlek. Fiex kienet tikkonsisti il-ħidma tat-tim li tmexxi inti fir-rappreżentanza permanenti ta' Malta għan Nazzjonijiet Magħquda fi New York biex pajjiżna rnexxielu jikseb dan is-siġġu? U x'ħidma se tkun qed issir min-naħa tagħkom f'dawn is-sentejn li ġejjin? Dawn l-aħħar snin biex nippreparaw għall-elezzjoni, Malta ddeċidiet illi l-kampanja tagħha tiffoka fuq l-aġenda tal-Nazzjonijiet Magħquda. Allura Malta kienet attiva ħafna, ħadna sem importanti f'kumitati, ħadna leadership roles ukoll, kif irrapportajtu kemm il-darba intkom fuq ir-roli li qed ikollna hekk u l-pożizzjonijiet li qed nieħdu, kellna ħafna trading ukoll it-tim ta' hekk, it-tim ta' Malta u l-ambaxxati tagħna wkoll għaliex aħna naħdmu hand in hand mal-Ministeru u mal-ambaxxati tagħna madwar id-dinja, speċjalment dawk multilaterali u dawk li huma fil-pajjiżi tal-membri permanenti. Issa jibda x-xogħol veru, din hija challenge kbira diplomazija Maltija, però d-diplomazija Maltija ilha tfestiruha għal dan challenge għal iktar minn 10 snin, 10 snin ilu aħna nominajna Malta bħala kandidata għal Kunsill tas-Sigurtà u ir-riżultati li ħadna illum juri illi x-xogħol li għamilna s'issa tat il-konfidenza li l-membership tal-Nazzjonijiet Magħquda illi jkollha lil Malta bħala pajjiż wieħed minn 15 biss il-pajjiż li ħajaħdmu sentejn fuq il-Kunsill tas-Sigurtà. Grazzi ħafna, Eċċellenza, grazzi Ministru Borg tal-li sibtu il-ħin għal dan il-kollegament.